Dimla kun il-eka l-programm ieħor. Aqdef il-barra fil-fond il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku eżis semmija għal darbohra dan il-mulej tagħna llum qed jistiednek biex tħallih jimlik bimħabtu, biex idawwallek lil qalbek u jimlijilek bil-mużika sabiħa tas-sebħ tal-qawmien. Għax aħna ħafna drabi wisq drabi eżis semmija fil-ħajja tagħna aħna nintilfu fuq l-aċċidentali, fuq affarijiet li mhumiex daqshekk importanti u disgrazzjament ninsew l-essenzjali, dak li hu l-qofol ta' kollox. Ħafna drabi aħna bħall-lama tal-Vanġelu ngħixu fil-ġemp ta' triq nittalbu l-karità minflok ma ngħix bajnejja miftuħa fil-kurrent tal-ħajja. L-essenzjali f'ħajjitna eżis semmija id-din li mħabba serja u sħiħa li għandu dan Ġesu Kristu lejk u lejja, imħabba tal-ġen kienu jsejħula l-qaddisin, imħabba tal-ġen u imħabba b'xejn, bla ebda rbit, imħabba fuq kollox li tmuri lem mid-dnub u mill-mewt. Aktar ma tixrob din l-imħabba, aktar issir tixbħu. U aktar ma ssir tixbħu taf x'jiġri, aktar jitwielek fik nar mimli ħeġġa u xewqa li xerred dal-imbit fin tal-imħabba li tant nies li qed ibatu li ma jridux jafu bih, li mhux qed jaraw l-eżempji minna. Għax attenti dil-frażi li ġejja semmija ħażin għalija jekk ma nxerridx il-Vanġelu, jgħidilna Pawlu il-maħbub ta' Kristu. Kif nista' jien noqgħod bil-qiegħda meta naf li tant nies qegħdin ibatu għaliex għadhom qatt ma ltaqgħu ma' din l-imħabba hekk stupenda. Ekku nitolbu lil mulej itina din l-intimità miegħu u din l-intimità ma' dan Kristu tagħna. Tafu meta ssir realtà? Issir realtà fil-qies li aħna nitalmu nħarsu l-fuq fejn hu qiegħed il-ħin kollu jinterċedi għalik u għalija quddiem il-Missier. Ekku eżis semmija kif semmejtilkom id-darba l-oħra, aħna se nibbażaw il-programmi tagħna fuq diversi xeni li magħhom iltaqa' Kristu meta kien jgħixaw fostna. Nerġa' ntenni però, mhux biex nirrakkuntawhom biss, imma biex idaħluna f'intimità miegħu. Għax ix-xeni kollha inkluża dik li se naqraw illum, ix-xena verament sabiħa u li minna nebbaħni l-mulej biex nagħti titlu lil dan il-programm Aqdef il-barra fil-fond, dawn huma xeni li intom tafuhom diġà. Aħna se nagħmlu l-lezzju divina minn dawn ix-xeni biex naraw dan il-mulej xi jrid jgħid lili u lilek illum permezz ta' kull xena li jipprovdilna. Qabel ma nibdew il-lezzju divina tagħna jew niftakru f'erba' passi kif titqassam din il-lezzju divina. Għandna l-ewwel pass, il-qari divin, imsejjaħ lezzju, qari. Imma fih semmejna l-aħħar darba wkoll. Irrid jien nisma' fil-qari lezzju, il-parti tiegħi hija li nisma' l-istess kif kienu jagħmlu id-dixxipli li ninxteħtu f'riġlejh u noqogħdu nixtarru kliemu. Meta qed issir il-lezzju, il-qari, inti min-naħa tiegħek trid tagħmel attenzjoni speċjali għal xi kelma, frażi jew sentenza li biha Alla illum irid jipprova ikellmek biha. Forsi dak li qed ngħid illum ma jistax isir issa waqt li qegħdin tisimgħuni, imma titgħallem x'jeħtieġ tagħmel meta int f'xi ħin tmur tintasab qudiemu u tipprova tagħmel din il-lezzju divina flimkien miegħu. Waqt li qed taqra xi silta importanti li tisma' il-leħen tiegħu, tara x'kelma tolqtok. Dan li qed ngħid għandu wkoll isir mod speċjali waqt il-kelma li tisma' fil-liturġija tal-kelma meta tmur għall-Ewkaristija. U dan l-eżerċizzju jista' jagħmlu kulħadd, anke int, għażiż ħażiża semmija, forsi tinsab imsamra mas-sodda, inti wkoll iva tista' bil-ħsieb tiegħek iġġib xi xena li Jex Kristu meta kien fostna.
jew blajnuna ta' dawn il-programmi li Radio Marija jipprovdilek. Int mhux biss tisma' u tgħid xi ġmiel kemm ħadd gost nisma' le, dak ma jgħod xejn. Imma tisma' l-kelma preparata għalik minn dan l-Ażiż Ġesu tagħna u tara x'se tgħid lilek personali, x'se tieħu minnha għalik, x'qed tgħidlek, x'se tibdel fik. Mela nieħu kelma jew frażi u nara xi jrid jgħidli dan Ġesu. Xi jrid jgħidli dan Ġesu biha. Issa naraw fil-lezzju divina tagħna tal-lum tajt x'għandu preparata lik personali. Llum intikom ftit għajnuna waqt li qed nirriflettu flimkien. Wara l-ewwel pass tal-lezzju li hu l-qari, hemm it-tieni pass meditazzjo, jiġifieri meditazzjoni iva żissemmija malli niltaqgħu ma' din il-kelma jew frażi jew sentenza li tmiss lil qalbi irrid nieqaf u nirrifletti fuqha bħalma kienet tagħmel Marija Ġesu. Marija min-naħa tagħha kienet ukoll tisma' u tosf qalba dawk il-ħwejjeġ kollha u kienet toqgħod taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Mela semmejna l-ewwel pass, il-lezzju, il-qari, it-tieni pass għedna meditazzjoni, jiġifieri nirrifletti fuq il-kelma li l-mulej nebbaħni biha. Issa naraw x'kelma se tolqotna llum. Imbagħad it-tielet pass huwa orazzjo li tfisser talb. Dan irid ikun mifhum bħala dialogu ma' Alla u mhux reċtar ta' formuli. U jekk it-talb huwa dialogu, allura jeħtieġ mhux biss li nitkellem jien, imma wkoll li nħalli lilu jkellimni. Huwa l-mument hawn eżissemmija fejn nistgħu nġeddu il-konsagrazzjoni tagħna nfusna lilu. Ir-raba' u l-aħħar pass huwa kontemplazzjoni. Xi tfisser din il-kelma daqsxejn tqila? Ifisser li hawn l-mument fejn irrid nitbattal minn innifsi u ma nagħmel xejn ħlief nintelaq fidejh, ma rrid nagħmel xejn, ma rrid ngħid xejn u laqqas ma rrid naħseb f'xejn, imma bħal tfajjel żgħir li jintelaq f'ħoġor missieru. Hekk irid nagħmel, bla ħsieb, bla nkwiet ta' xejn. Ekku kollok fiduċja tintelaq fidejh propju għaliex miegħu tħossok fi żgur. Nerġa' nirrepeti l-proċess kollu tal-lezzju divina li għedna jinqasam f'erba' passi. L-ewwel pass huwa il-lezzju il-qari, it-tieni pass meditazzjoni, naħseb u nirrifletti fuq il-kelma li tkun laqtitni waqt li tkun qed tiġi proklamata il-kelma talla. It-tielet pass huwa orazzjo, talb bħala dialogu u fl-aħħar hemm kontemplazzjoni. Naddu għall-ewwel hekk eżissemmija lezzju divina tagħna li se nagħmluha fuq silta verament qawwija. Silta li probabbli toħdilna aktar minn programm wieħed għax fiha rikkezza kbira ta' x'wieħed jirrifletti fuqha. Silta li jiddaħlek fil-profond ta' qalbek u tnissel fik fiduċja tremenda f'dan li mgħallem tagħna Ġesu. Se naraw ġema' tross bħas-soltu madwar Ġesu biex tisma' l-kelma qaddisa minn fommu. Għax dik il-kelma li lissen Ġesu eżissemmija, mhux għallim bħall-oħrajn, ma kienx jgħid diskors reliġjuż fieraħ biex jedifika lil dak li jkun. Qatt m'għamel akkużi fi kliemu, jew pritki li jdejquk. Il-kelma talla, dik teħtieġ il-ġema' kemm fi żmien Ġesu u kemm illum. Aħna hux veru, malaj noħorqu rassa hekk f'nisimgħu lil xi ħadd ikellimna bis-serjetà b'mod li jitwemmen dwar Alla. U Ġesu eżissemmija biex ikun jista' jitkellem dwar Alla jeħtieġ l-għajnuna ta' min illum, l-għajnuna tiegħi u tiegħek. Mhux ta' nies imħejjija, mhux ta' professjonisti tat-tagħlim imqaddes, imma ta' nies li bħal Petru li kif se nisimgħu jislef id-dajsa tiegħu lil mulej u fl-aħħar jafda fih f'mastru daxxa u joħroġ għas-sajt fl-ar waqt tal-ġurnata. Hekk propju għamel Petru.
eżis semmija. Permezz tal-lezzju divina fuq din is-silta lilna wkoll il-mulej jitlobna noħorġu l-barra, ninqataw minn maxxat wieqaf fil-medjokratà, fid-dnub forsi, fid-drawwa u nissugraw kif għamel Pietru. Anki jekk naħsbu li diġà għamilna biżżejjed, anki meta nħossuna mkissrin wara lejl twil bla ma naqbdu xejn, irridu eżis semmija nafdaw fil-mulej u noħorġu l-barra u nsiru aħna wkoll sajjieda tal-bnedmin, sajjieda tal-umanità. Anki inta minn ġoqieħ ta' sodda nerġa' ngħidlek, int permezz ta' dbatija u ta' talbek tista' tkun sajjied famuża u ssalva ħafna irwieħ. Iva, il-koll imsejħin biex noħorġu minna nfusna u nersqu lejn ħafna mġewħin biex huma wkoll iduqu l-ħlewwa u l-paċi li għafjati biss dan Ġesu tagħna. Ekku issa, natu bidu għall-lezzju divina tagħna tal-lum eżis semmija billi nisimgħu b'attenzjoni is-silta meħuda minn San Luqa kapitlu 5 versi 1 sa 11. Bela jum wieħed il-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' l-kelma ta' Alla u kien qiegħed f'xattla dira ta' Ġeneżaret u ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaslu ġbik. Tela fuq waħda minnhom li kienet tax-xmur u x'għamel. Talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad taraw x'għamel, inġteħed bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Immaġinaw Malta imdawrin bil-baħar, immaġina l-Ġesu ġo dgħajsa u jien int qalb folla tremenda imġewħa wkoll biex nisimgħu il-kliem ħelu ħireġ minn fom dan Ġesu tagħna. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmum aqda fil-barra fil-fond u kalaw iġbik tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmunu qallu Mgħallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn, imma la qed tgħid int araw il-fiduċja. Ħankala ġbik. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li ġbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal li sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit ma jerqux. Ara x'jaf jagħmel Ġesu x'mum Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu tbijat minni mulej għax jien raġel midneb għax inħataf blaġeb kemm hu u kemm daw kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab xmum. Imbagħad Ġesu qal lil xmum imma attenti għax illum Ġesu qed jgħid dan lili u qed jgħidu lilek. Tibżax, minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art ara x'għamlu. Telqu kollox u marru warajh. Eżis semmija, kemm fiha x'talmek din is-silta u x'veru. Il-lejl sħiħ li qatta Pietru jistad bla ma qabad xejn jirrappreżenta tafu xiex. Il-ħafna diżappunti li jienu int ngħaddu minnhom. Aħna wkoll fil-ħajja tagħna kemm nitħabtu kif qal Pietru lil Ġesu. Għamilna lejl sħiħ nitħabtu. Imma xi drabi donnu xorta jkun għal xejn. Imma huwa propju f'dawn il-waqtiet ta' diżappunt eżis semmija fejn il-kelma ta' Ġesu turi il-qawwa tagħha. Ġesu stieden lil Pietru sabiex jerġa' jitfa' ġbik. Pietru kien jaf li Ġesu ma kienx sajjied imma ma strudaxxa, imma xorta emmen u qallu la qiegħed tgħid int. Frażi importantissima, la qiegħed tgħid int. F'dan il-kliem Pietru tefa' l-fiduċja tiegħu kollha fl-ubbidjenza lejn il-kelma ta' Ġesu. U għax hemmen ra qudiemu iġbiek mimlija tant illi kienu donnhom se jinqasmu. Kemm għandu jagħmlilna kuraġġ dan il-miraklu eżis semmija ħalli nitalmu nafdaw aktar fil-mulej u nobdu
aktar il-kelma setana tiegħu. Ejjew nifqu ftit eżis semmija biex nisimgħu silta mużikali li se tkompli issaħħaħ u tkabbar fina ix-xewqa biex bħal Pietru nintelqu kompletament b'fiduċja sħiħa f'dan li mgħallem hekk kbir u qawwi. Għalikom is-silta Non c'è Dio grande come te. Semmija. Ejjew inkomplu nagħmlu ftit riflessjonijiet oħra fuq din is-silta qawwija li tant timliena bil-fiduċja lejn dan Ġesu tagħna. Iva, permezz ta' din is-silta semmija Ġesu tagħna qed iħares lejn id-dgħajsa ta' ħajtek. Fejn qed jarak? Forsi int qed jiġrilek passajjieda? Tħabat ħafna hekk u għamilt minn kollox imma kollu għal xejn u issa qed tħossuk falluta, ċedejt, inżilt minn fuq id-dgħajsa. Forsi tħossok biss qed teżisti mhux tgħix. Ekku mistoqsijiet lilek innifsek li trid tagħmel waqt il-lezzju divina. Jien int kif qed tħossok bħalissa? Forsi id-dgħajsa tiegħek għaddejja mal-kurrent, ekku m'għandekx kontroll fuqha. Veru li l-ispirtu jrid imma l-ġisem dajjef. Jew inkella forsi d-dgħajsa tiegħek mhijiex fil-fond għax inti l-fond ibeżżek. U allura ovvjament fejn qiegħed m'intix taqbad ħud. Jiġifieri m'intix qed tesperjenza il-veru ofol ta' Alla, il-pjan tiegħu għalik, għax il-biża' qed tikkontrollak u int forsi qed tibża' tafda. Jew inkella forsi min-naħa l-oħra id-dgħajsa tiegħek qiegħda f'baħar kalm, tinsab relaxed u ftit jimpurtak minn dak li l-oħrajn għaddejjin minnu.
Kemm importanti eżis semmija li nifqu ftit u namlu lil nfusna dawn il-mistoqsijiet. Fejn tinsab bħalissa? Forsi qbist mid-dajsa tiegħek għax ġratlek xi ħaġa u ma tridx taċċetta? Qed tibża? Trid taħrab u hekk bħalissa tinsab tom fil-baħar ta' dnub tiegħek, tal-problemi tiegħek huma x'inhuma? Tħossok forsi konfuż, konfuża, mitluf, mitlufa? Forsi ma tafx fejn insejjer? Int fejn int? Aziz semmija, Aziza semmija. Għamilt x'għamilt. Tinsab fiex tinsab. Ġesu illum mhux għada. Irrid jitla fuq id-dajsa ta' ħajtek. Ħallih jitla, tibżax. Afdaħ. Ejjew nafdawh. Qed isejjaħlek, iridek. Huwa jixtieq verament illum li jibni relazzjoni miegħek. Inħalluh u żgur ma jiddispjaċikx. Ekku, ejjew semmija, induru lejn dan il-mulej u nidjalogaw għal ftit miegħu. Ngħidulu, kemm nitħabtu mulej, kemm għandna x'namlu dejjem sejrin bla nifs ta' xejn, bla ħin għal ħadd bil-kemm għalik. U forsi dak l-gwaj mulej, nitħabtu fil-ħajja u ma natux wisq kasek, anzi bla forzi. Għax jekk id-dan ma tibniex int, inutli nissru. Jekk il-belt ma tħarrisix int, inutli nassu. Jekk nistadu mingħajrek, inutli namlu lieli, avolja esperti, avolja niddiskutu, avolja nippjanaw. Int ma tiddisprezzax it-taħbit tagħna mulej. Int ma tinjorax il-preokkupazzjonijiet tagħna u ma tirridikolax l-ansjetajiet tagħna. Anzi, persważi li inti Aziz mulej tagħna tapprezza il-ħidmiet tagħna u anki tinteressa ruħek fl-attivitajiet tagħna. Tinkwita ħafna bl-inkwiet tagħna, nafu. Imma titħassarna meta tarana naqtfu għal rasna. Iva titħassarna meta tarana nasqu fl-ilma. Titħassarna wkoll meta tarana nibnu kastelli fuq ir-ramel. Min minna mulej jitħabat kemm jitħabat jista' jtawwal omru btul ta' drieħ wieħed. Al kontrarju, il-ġilju tal-widien bla xej ma jitħabat, jitlibbes daqstant sabiħ, kollu mertu tiegħek mulej. Għax l-enerġija sikta tiegħek, Aziz mulej tagħna, tipproduċi ferm iżjed mit-taħbit storbjuż tagħna. Mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn mulej. Lanqas insejħu ismek ma nistgħu, lanqas infaħru lilek, mingħajrek lanqas nitħabtu bis-sens għalik. Mulej, ħudna miegħek kultant għalina weħedna f'post imwarrab. Waqqafna mill-ħafna ġej u sejjer ta' nies madwarna. Ikkwitana bil-ġirja laqatetilna nifisna u għallimna nistrieħu ftit fik. Naqtfu fil-font miegħek biss. Naħdmu bir-ritmu tiegħek. Nistadu meta tgħid int. Imbagħad iġbiek, iva, jintela mulej u ma nkunux żgur qegħdin nitħabtu għal xejn. Ekku eżis semmija, jien illum se nieqaf hawn,
jekk Alla jrid inkomplu darb'oħra fuq l-istess suġġett għax fihem ħafna punti ta' importanza x'wieħed jitgħallem minn din is-silta sabiħa li jirriflettejna fuqha illum. Jiena nsellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.